Il-qorti tat il-ħelsien mill-arrest lir-raġel li jumejn ilu allegatament qatel żewġ tiklieb ta' razza Fox Terrier Fawdex billi sparalhom barma tan-narf ta' Sannat u tressaq quddiem il-qorti ta' Għawdex għal ħabta tad-9 tat-3 filgħaxija quddiem il-Maġistrat tal-Għassa Simon Grech. Raymond Bajada ta' 51 sena minn ta' Sannat ġie akkużat fost affarijiet oħrajn b'moħqrija tal-annimali li qatel il-klieb u li kellu fuqu arma mingħajr il-permessi meħtieġa. Jidher li l-persuna li sparat saqet bit-trakk għal post fejn kienu jkunu l-klieb li huwa imdawwar bl-irtsiezet. Ġi rapportat li kelb minnhom inqatel b'tir wieħed u ieħor b'żewġ tiri. Il-qorti ordnatlu jħallas depożitu ta' 2000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro filwaqt li jrid jiffirma 3 darbit fil-ġimgħa fl-assa tal-Pulizija. L-imħallef li kienet assenjata biex tippresjedi fuq il-ġuri ta' raġel mixli biqtil astjeniet milli tisma' l-każ wara li l-avukati tad-difiża kontestaw il-metodu li bih il-każ ġie assenjat lilha. Aleksandr Stojanovic, Serb, huwa akkużat li qatel il-Walid Salah Abdel Motileb Mohammed Eġizzjan ta' 42 sena Fawdex 5 snin ilu. Huwa kien instab mejjed falqa fl-arb bi ġrieħi kkaġunati minn arma tan-narfon u f'sidru. Aktar kmieni dan ix-xahar l-avukati tiegħu talbu lill-qorti kriminali għar-rikuża tal-imħallef Edwina Grima li Stojanovic kellu jidher qudiemha. L-avukati argumentaw li l-ġuri kien ġie assenjat b'mod irregolari u qalu li kienu lesti jiftħu proċeduri alternattivi fil-mument opportun. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, Mohammed Ali Ahmed Masarati ta' 31 sena u Mahmud Mustafa Mohammed Al-Badaħ ta' 27 sena ġew akkużati li ppruvaw jagħmlu kuntatt ma' xhud u li ppruvaw iġeluh jibdel il-verżjoni tax-xhieda tiegħu fi proċeduri kriminali fil-każ kontra Mohammed El-Muġrati magħruf bħala Lillu King. Wieħed mill-akkużati kien anke ħati ta' ksur darbtejn tal-kundizzjoni tal-libertà proviżorja. Il-qorti ċaħdet il-libertà proviżorja u għaldaqstant huma nżammu taħt arrest preventiv minħabba li qalet li mhux konvinta li l-akkużati ma jaħarbux mill-pajjiż f'każ li jingħataw il-ħelsien mill-arrest. Għaż-żewġ akkużati deru l-avukati Charles Merċieqa u Gianluca Caruana Karen. Fil-qorti kompla l-ġuri ta' Anthony Buġeja minn Marsa Xlok u Piero Di Bartolo li huma mixtija li qatlu l-Albert Brian Rosso fl-2005. Fix-xhieda tiegħu is-suġġent tal-Pulizija Antoine Fenek li kien jaħdem mal-forensika wera r-ritratti tad-dar ta' Buġeja waqt l-istħarriġ tal-Pulizija. Il-ġurati tħallew jidħlu biss fl-awla kważi satejn wara li d-difiża u l-prosekuzzjoni kellhom il-ħin kollu disponibbli għalihom sabiex jispjegaw fid-dettall lill-qorti x'għandu jingħad u x'm'għandux jingħad qudiemhom.